Min tal-anqas zewġ dilettanti tal lob tan-nar telfuħajietom traġikament, tnejn uħra indarbu serjament, fil-waqt li jem uħrajn il-li għadhom man stabux, wara splużjoni li saħħet tart wara l tal ħadd għal-ħabta ta' s kwart ta' filaxija. Fil-kamra tan-nar tal arb fawdex marufa bħala il-kamra tan-ninu. Persuni mill-arp u mill-lokalitajiet qrib, s il-lib kollox semaw tlet splużjonijiet. Kifu kol raw sħaba kbira fuq l-inħawi fejn seħħet l-isplużjoni, marufa bħala id-żona ta' Dimitri Flarp. U għamifu mill-li kollu tal-lob ta tan-nar li kien ser jintuża għal-festa ta' Santa Maria Bambina ta' x nar l erba li ġej, in kollu. Kifu kol il-lob tan-nar mill-kamra tan-nar ta' San Giuseppe ta' Halaxa li kien ser jintuża waqt l-ispettaklu tal-lejliet l-istess festa. Din kienet il-ħames splużjoni ta' kamra tan-nar għal din is-sena li ħallew warajom b'kollox sit-vitmi. Splużjonijiet seħħew fil-kmamar tan-nar ta' San Bastian, ta' Hal-Ormi, San Bartilmew fil-Gargur, Santa Katarina f'Tassilċ Marsaxlok u fidwejra fil-Mosta.